Il-President ta' Malta George Vella sema mill-qrib l-esperjenzi li għaddew minnhom kumpaniji u residenti fl-aħħar sena u nofs waqt żjara fil-Gżira ta' Tletolijiet. F'kumpanija tas servizzi finanzjarji Vella ltaqa' mal-bord tad-diretturi kif ukoll ma' diversi ħaddiema. Fil-fatt iċ-chairman tal-kumpanija finanzjarja spjega li waqt il-laqgħa mal-President tar-Repubblika iddiskutew sfidi attwali li qed jaffettwaw l-industrija. Il-President kien qiegħed jisma' b'attenzjoni kbira, ħanotament, u anke wedna li fejn ikun hemm bżonn li jkun hemm l-intervent tiegħu jintervjeni fil-ġid tal-industrija u anke tal-pajjiż in ġenerali. Fix-xewkija l-President żar kumpanija oħra tal-Amara fejn f'kelmtejn tkellem dwar id-determinazzjoni tal-ħaddiema biex jinstabu soluzzjonijiet konkreti għall-inċertezza li ġabet magħha l-pandemija. Dan fil-waqt li flaqa mal-bord tal-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex ġie ppreżentat id-dokument ta' strateġija ta' Għawdex. Il-President Vella għamel aċċenn għall-importanza tad-dialogu bilan li tiġi żgurata kwalità aħjar tal-ħajja għal kulħadd.